Mary Rose Bonello, in-nanna Katrin, ħallitna u ħallitilna ħafna memorji sbieħ. Mary Rose Bonello bdiet fuq il-palk fl-1952 fl-Empire Stadium il-Gżira. Ħadmet kemm fuq il-palk, għaċ-ċinema, kif ukoll fuq it-television. Ħafna minnhom ma ninsewhom qatt. U ta' din il-qalb nobli, il-Papa xtaq jagħtik tifkira żgħira. God bless you all. Minkejja l-imħabba tagħha lejn il-palk, Mary Rose Bonello, il-familja dejjem ġiet l-ewwel. Infatti, hija għamlet 15-il sena wieqfa mill-karriera biex tieħu ħsieb il-familja. U mhux kollu imħabba f'Salvinu, da tara xi vvinta. Ma idea tajba hu. Iva, sew. Imma jemma kif aċċettaw? X'aċċettaw? Jew ma tridux tgħiduli. Għax nar il-ħadd jaħbad jum l-om u Salvini torganizza ħafna attivitajiet għal-koppla u riża kollha tal-kol aċċettaw. Kulħadd jiftakar kemm in-nanna Katrin kienet tħobb lill-familja kollha ta' simpatiċi. Iżda niftakru wkoll kemm kienet tippreferi lil Jason. Oh, nan. Wasalt? Santantni samani waslek qawwim sieħ. Santantni. Kemmu sabiħ? Sabiħ, ux. U daqs kemm kienet tippreferi lil Jason, daqstant ieħor kienet tħobb u tinki u tmeri lil Joe, ir-raġel ta' binta, jew lil Salvo huwa. Isħita, u qabel ma biddel ħajtek, ara tajt jien oħtok. Veru qed tgħid Katrin Salvino. X'inhu veru li għandi oħra, da żmilu mhux veru. Tara, ċebbetlu. Hello. Aw, Joe, hu paċenzja. Għalwa għam ġebu law dak. Hello, ismani, jasa baħarint. Joe, mela int kont? Mela l-ra int qed tisfrata l-ħija salvux. U s-son għedek jinti bżax. Għatli t-tissapara, ux. Iżda dan kienet tagħmlu mingħajr ebda mibeda, tmeri lil Joe u lil Salvo, imma xorta kulħadd jibqa' jħobba. Dan kif baqgħu għaw dal-għodu, mela ħadu għof. U jenu kolla ħatħan għamilta, mux sejr xol. Xie ġifiri bżejjer xol? Isma, mux imħabba fijawx. Bej wieħed u ieħor. Xie ġifiri bej wieħed u ieħor? Ru jina m'għandi xejn, kull ma kelli daqsxejn u ġieb dari. U bilħaq, Katrin kellha favorit ieħor, favorit li der f'kull episodju ta' simpatiċi u qatt ma qal kelma, santantnin, li qatt ma naqset tixallu xema qudiemu. Issa resa dattant jinsena li xemma li santantni. Ħalli jgħinek tikseb dak li hu ħaġit għalik. Nan, int ma uxin għanniet uħra bħalek. Ajwa, issa ħajkolli mura s-salli ħafna ħin. Ċaw, Nan. Kif iħawduni x'waħda din? Issa Katrin tinsab ħdejh wara 8 staġuni ta' simpatiċi tixallu xemat. Dan l-ewwel filmat ta' Katrin f'Simpatiċi. U dan l-aħħar filmat ta' Katrin qabel mewta. Filmat mill-ewwel episodji l-ġodda. Jo xari Katrin ta' imma m'għandix abtit nintela biċċa ħobsu ftit ħaxixin. Mela intemmint li ma sajjarx. Mela ktibtu l-kappillan? Le ruħi ċarji ma kdibx. Għax jiena, għal-tnejn sajjart u ma kienx biżżejjed għal-tlieta. Minkejja li ħallitna Katrin ma tintesix. Tibqa' żagħżugħa ta' dejjem minkejja l-età li kellha. Tibqa' l-favorita tal-udjenza televiżivi. Tibqa' n-nanna, in-nanna tat-television Malti. Inselmulek, Mary Rose. Grazzi ta' kemm ferraħtna. Grazzi ta' tbissima tiegħek. Imma grazzi l-aktar ta' tbissima tagħna, tbissima li bik ma naqset qatt. Grazzi Katrin, in-nanna tal-Maltin. Simpatika għal dejjem.